Se titnieda konsultazzjoni pubblika fil-ġimgħat li ġejjin fuq proposti dwar ir-riabilitazzjoni tal-bajja tal-Blue Lagoon f'Kemuna. Dan ħareġ waqt żjara li d-Deputat Prim Ministru u Ministru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu Ian Burge għamel fil-Gżira t-tlieta. Hawnhekk kultaqa' ma' volontieri minn ta' għadiet volontarji fosthom il-Friends of the Earth Malta u din l-Art Helwa li għaddejjin b'inizjattivi ta' ħarsien tal-biodiversità u l-wirt kulturali ta' Kemuna. Dan fl-istess ħin li l-Gvern qed ikompli jikkonsulta ma' dawk kollha konċernati dwar riabilitazzjoni ekoloġika tal-Gżira u din il-bajja ewlenija tagħha. Fil-forn l-antik ta' Kemuna membri tal-Friends of the Earth Malta spjegaw lid-Deputat Prim Ministru dwar is-sit u l-ħidma li għaddejja biex dan jinbidel f'ċentru ta' edukazzjoni ambjentali dwar il-wirt naturali u kulturali uniku tal-Gżira. Din l-inizjattiva wkoll se tixpruna aktar is-sem tal-komunità fil-ħidma ambjentali. Dan ovvjament qed isir fl-ambitu iktar ġenerali ta' Kemuna mod iktar holistiku, ġifieri l-idea di Kemuna issir destinazzjoni iktar sostenibbli in terms ta' turizmu sostenibbli bażikalment li jirrispetta il-karatteristiki ta' din il-gżira. Ian Burge żar ukoll it-Torri ta' Santa Marija fejn volontieri ta' din l-Art Helwa spjegawlu kif huma kienu fdati bil-ħarsien ta' din il-binja storika sa mill-2002 b'ħidma kontinwa fuq ir-restawr tagħha. Min jiġi hawnhekk jgħid mhux xan jiġi il-Kemuna biex nara l-Blue Lagoon biss imma nista' nara post storiku li nbena mill-Kavallieri li huwa parti mill-kumpless ta' torrijiet madwar Malta u Għawdex li naħseb bħala prodott ħajtejjeb ħafna dan din l-esperjenza għal min jiġi hawnhekk. Id-Deputat Prim Ministru faħħar l-impenn tal-għaqdiet ambjentali u ħeġġeġ lil dawk kollha involuti biex jibqgħu jagħtu semhom għas-sostenibilità fit-tul ta' Kemuna. Kien ta' sodisfazzjon nisma' reazzjonijiet pożittivi għal dak li għamilna f'din l-ewwel sena, il-fatt li għandna issa informazzjoni u kontroll fuq dawk li iżuru Blue Lagoon, il-fatt li għandna ħafna iżjed indafa, il-fatt li għandna faċilitajiet sanitarji aħjar li ma kinux jeżistu prattikament. Dr. Burge iltaqgħu wkoll ma' tim Blue Lagoon fih dan l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu l-MTA fejn iddiskuta t-titjib fuq il-livelli differenti li dan it-tim introduċa minn dan is-sajf. Bl-appoġġ ukoll tal-Ministeru għall-Għawdex u l-Ippjanar Transport Malta u l-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi l-Era fost oħrajn.